Sentenza ta' omor il-ħabs fil-konfront ta' David Zerafa maruf bħala l-pixka wara li aktar kmin il-lum wara u għan stabħati bitmin voti kontra wieħed bil-til tal avukatawċi Michael Grek. Fil-qari sentenza li mħalle Florence Quintano għalli dan kien kasta krudel ta' kbira u għal semma li l-ħati jibati minn kondizjoni mentali dimandisht kun tkun skuza l dak li seħ. David Zerafa fa' il-ħin kollu bil-wif għakem fil-qari tas sentenza kif koll fil-verdet kem il-prosekuzzjoni kif ukoll l-avukat tal-familja tal-vitma tal biex David Zerafa jina ta' omru l-ħabs wara l-instabħati bħames kapi ta' kuza, fostom li qatel l-avukat Michael Grek. Zerafa nstabħati bit-min voti kontra wieħed e kif il-ġurati ta' il verdet taħħom it-lita wara nofsinar. Fil-fedina penali semma li Zerafa kien involut f ta' kazijiet kriminali fl aħħar snin fostom li fl-1993 instabħati ta' teddit fuq pulizija u tlet snin wara reġan stabħati biktar teddit fuq membri tal-forzi tal-ordni. David Zerafa beda d-dejġuri akkużat bil-til tal avukatawċi Michael grek nar tal-ġimali għaddit.